Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Grazzi lilkom muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. Ħut il-eżis l-lum qegħdin nofru di l-Quddisa għall-erwieħ ta' familja li qalet grazzja minn dan is-santwarju. U biex nitħejju tajjeb għal dan il-misteru li issa qegħdin niċċelebraw, li l-lum kol qegħdin niċċelebraw il-festa ta' Santa Brigida, reliġjuża u patruna tal-Ewropa, jew nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasni. Int li jogħġbok issir bniedem bħalna biex issalvana, mulej ħniena. Int li mittalina fuq is-salib, Kristu ħniena. Int li rġajt taħtilna triq tas-sema, mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrinna d-nubitra, biwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Mulej Alla tan intħeġġiġ il-Santa Brigida biex timmedita il-passjoni ta' ibnek u rejta l-ħwejjeġ muħbija tas-sema. Għatililna għaddejja tiegħek li nifirħu nitennew bid-dera tal-glorja tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, u miegħek jgħix wisal dan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostolu Galatin. Ħuti, jien permezz tal-liġi miet għal-liġi biex ngħix għal Alla, issallabt ma' Kristu. Ngħix, imma mhux iżjed jien, iżjed jgħix fija Kristu. Il-ħajja li issa ngħix fil-ġisem qiegħed ngħixha bil-fidi tal-Iben ta' Alla li ħabbni u li ta' lilu nnifsu għalija. Il-kelma tal-mulej. Kull ħin imbirek il-mulej. Kull ħin imbirek il-mulej, tifħiru dejjem fuq fommi, bil-mulej tiftaħar ruħi, jisimgħu l-fqajrin u jifirħu. Kull ħin imbirek il-mulej. X'għandu l-kobor tal-mulej miegħi, ħanollu ismu flimkien, jinfittix il-mulej u weġibni minn kull biża' tiegħi ħelisni. Kull ħin imbirek il-mulej. Ħarsu leħ u jiddi bil-ferħ wiċkom u ma jkollkomx għax tistħu, dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu u midwejjaq tiegħu kollha ħelsu. Kull ħin imbirek il-mulej. L-anġlu tal-mulej jasses madwar dawk li jibżgħu minnu u jeħlishom. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej, ħini il-bniedem li jistken fih. Kull ħin imbirek il-mulej. Ibżgħu mill-mulej għad-disin tiegħu, xejn ma jonqsu min jibża minnu. Is-setana jiftaqru u jbatu l-ġuħ. Min ifittex lill-mulej xejn ma jkun jonqsu. Kull ħin imbirek il-mulej. Alleluja, alleluja. Il-mulej jgħid, ibqgħu fl-imħabba tiegħi, min jibqa' fija dan jagħmel ħafna frott. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: jien id-dilja vera u missieri l-bidwi. Kull fera fija li ma tagħmilx frott jaqtagħha u kull waħda li tagħmel il-frott jiżborha u jnaddafha biex tagħmel frott aktar. Intom ġan daf minħabba l-kelma li jettilkom. Ibqgħu fija u jiena nibqa' fikom. Kif il-fera ma tistax tagħmel frott minnha nnifisha jekk ma tibqax mad-dilja, hekk anqas intom jekk ma tibqgħux fija. Jien id-dilja intom il-frijej. Min jibqa' fija u jiena fih dan jagħmel ħafna frott, għax mingħajri ma tistgħu tagħmlu xejn. Jekk wieħed ma jibqax fija jintrema barra bħal fera u jinxef.
Imbagħad frijaj bħal dawn jiġbruhom u jixtħuhom fin-nar u jinħarqu. Jekk tibqgħu fija u kliemi jibqa' fikom, itolbu kull ma tridu u jingħatalkom. Din hi l-glorja ta' missieri li intom tagħmlu ħafna frott u tkunu dixxiepli tiegħi. Il-kelma tal-mulej. Hekk il-Vanġelu li għadna kemm qrajna nistgħu ngħidu jieħodna fl-essenzjal tal-ħajja tagħna l-insara. Dan hu parti mill-Vanġelu ta' San Ġwan, Ġesu qed jitkellem fid-diskors tal-aħħar ċena u llum jagħtina di t-tixbija. Min jibqa' fija u jiena nibqa' fih dan jagħmel ħafna frott. U jġib din l-immaġni sabiħa ta' siġra. Għandek is-siġra waħla mal-art, tieħu n-nutrijenti mill-ħamrija, tieħu l-ilma, li dan it-sok li huwa waħħal mal-art imbagħad ikollu l-frijej. U dment li dik il-fera tibqa' marbuta mat-sok, tibqa' tikber, tibqa' tissaħħaħ, tibqa' tintela kollha frott minn sena għall-oħra. Però jekk dik il-fera tinqasam qed jgħidilna Ġesu tinqatem imma s-siġra, dik tinxef u ma tibqa' tagħmel qatt frott. Għax il-fera minnha nnifisha ma tagħmilx frott jekk ma tkunx marbuta mat-sok. U l-istess il-ħajja tagħna l-insara. Qed jistedinna bħalma qegħdin nagħmlu aħna hawnhekk li qegħdin f'dil qudiesa l-oħrajn li qegħdin jisemgħu mid-djar, qegħdin nibqgħu maqudin ma' Ġesu. Issa l-frott ma jiddependix minna bħalma il-frott fil-fera ma jiddependix mill-fera imma jiddependi mis-sok biex dak il-frott joħroġ, hekk ukoll fil-ħajja tagħna. Millew nitolbu l-mulej il-grazzja llum li jenna nibqgħu maqudin miegħu u meta jkun hemm il-frott nirringrazzjawh għax hu permezz tal-qawwa tiegħu li jsir dak il-frott. Millew noqogħdu ftit fiskiet u fil-waqt li nirrikonoxxu xi frott li aħna għamilna permezz tal-ħajja tagħna s'issa, ejjew nitolbu l-mulej jenna u jagħtina l-qawwa biex ikompli jagħmel ħafna frott permezz ta' kull wieħed u waħda minna. Fiskiet nitolbu fuq dan. U se nagħmlu bil-wifqa biex irresqu it-talbiet tagħna. Hekk ispirati minn dan il-Vanġelu li qrajna, ejjew nitolbu għall-Knisja għal dawk kollha li huma involuti fl-organizzazzjoni tal-Knisja biex kull wieħed u waħda ikunu aktar qrib ta' Ġesu ħalli l-frott ikun ġej minnu. Nitolbu għalina l-koll biex kull wieħed u waħda minna jkompli jagħtu wkoll il-frott bi kliemu u b'għemilu. Nitolbu. Jew nitolbu wkoll għal dawk kollha jiġu jżuru dan is-santwarju, mod speċjali għal dawk li jkunu għaddejjin minn xi diffikultà. Nitolbu. U issa fiskiet jew resqu talbina il-missierna tas-sema. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna.
Tolbut bil-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Aħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqamu lej l-offerti li qegħdin nagħmlulek mill-ġid li inti tajtna b'bid miftuħa u bil-qawwa tal-grazzja tiegħek. Għamel li dawn il-misteri tas-sema igħazzuna fil-ħajja ta' issa u wasluna fil-għena ta' dejjem. Bi Kristu Sidna il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewa u xieraq tas-sew Missier Qaddis tajjeb ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kull imkien irroddulek ħajr bibnek il-Għażiż Ġesu Kristu. Il-verb tiegħek li bih għamilt kollox, li jint battulna bħala Salvatur u feddejn, magħmul bniedem mill-Ispiritu Santu u imwieled minn Marija Verġni. U għatem ir-rida tiegħek kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-erbit tal-mewt u jurina l-qawmien għall-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, qaddis, qaddis. Smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smawiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-ola ta' smawiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mirraj ħebati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tali d-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħa l-kalġ reġrat il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalġ ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li xxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidu. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-feħel għaw minn tiegħek, nistennew sama tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kaġġ tas-salvazzjoni. U rraddulek ħajra ċoġbok tilqana qudiemek biex naqdu. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li jenna nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettha fl-imħabba, flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Marju u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għatlinna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Alla Marija, żewġa Ġuseppi l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu Ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spiritu li mexxa lil Ġesu, ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek,
ikoll li tritint kif is-sema ekda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna, bħalma naħfru il-minuħat jarina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna jitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħek, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li intrit fija, int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf tal-lam, nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħid nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf tal-lam, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistidna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu.
nitolbu. Qarbinna mulej bis-sagramenti tas-sema li hu t-tifkir għal dejjem tal-passjoni ta' ibnek. Għamel li dan id-don li hu tawunna bimħabba bla qis ikun jiswilna s-salvazzjoni tagħna. Bi Kristu Sidna, il-mulej magħkom. Wiberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.